Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal organizza laqgħa ta' konsultazzjoni bis-sem ta' dawk li jaħdmu mill-qrib mal-familji u t-tfal fosthom għaqdiet mhux governattivi, unions, fondazzjonijiet u għaqdiet volontarji. Lan ta' din il-laqgħa kien li jinġabru idejat u jinħolu aktar għarfien dwar l-isfidi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom il-familji u x'jista' jsir biex jiġu indirizzati. Din il-laqgħa kienet l-ewwel pass ta' konsultazzjoni biex eventwalment jiġi żviluppat il-qafas nazzjonali għall-familji bħala parti mill-viżjoni soċjali li ppreżenta l-Gvern aktar kmieni dan ix-xahar. L-anijiet ewlenin ta' dan il-qafas se jaraw li jippromovu l-ġustizzja soċjali, jinċentivaw lil familji jipprovdu sigurtà finanzjarja u jixprunaw ambjent pożittiv. Matul din il-laqgħa ġew diskussi numru ta' suġġerimenti dwar piżijiet li qed jitfgħu pressjoni fuq il-familji. Ġie diskuss ukoll il-bżonn li jkun hawn aktar għarfien dwar it-tipi differenti ta' familji li jeżistu mingħajr preġudizzju. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon saħaq fuq l-importanza li l-politika tkun tirrifletti realtajiet tal-lum fid-dawl tal-fatt li l-familji huma kontinwament esposti għal bidliet soċjali, ekonomiċi u teknoloġiċi. Semma kif ċertu miżuri jridu jinbidlu ma' żminijiet bħalma se jsir fil-miżura ta' Child Care b'xejn. Din daħlet fis-seħħ għal dawk l-ommijiet li jridu joħorġu jaħdmu jew ikomplu jistudjaw. Xi ħaġa li waslet biex żdiedu n-nisa fid-dinja tax-xogħol. Issa din il-miżura se tinbidel u tinfirex għat-tfal kollha bil-għan li minn tkunitom tfal jiżviluppaw idea ta' tolleranza u komunikazzjoni ma' tfal oħrajn. Semma wkoll l-importanza tal-ħin ta' kwalità li bniedem mhux imur id-dar wara x-xogħol u jibqa' dej wieġeb l-emails jew juża l-mobile, imma jaqta' u jagħti l-ħin mistħoq lill-familja. Innota li fil-waqt li saru passi ta' ġugant il-qudiem bit-teknoloġija, bl-istess mod iridu nassiguraw li din l-istess teknoloġija ma tisrax ħin prezzjuż lill-familji. Kif forsi kulħadd jaf jew min jaf li ndejna policy għal viżjoni soċjali għat 2035. Illum qed nenfasizzaw fuq il-konsultazzjoni li hemm bżonn u llum qed naraw li nagħmlu iktar enfasi fuq dak li huwa l-familja fejn nixtiequ waslu l-familji tagħna minn hawn 7 snin oħra.